Nilqawkom ġdid tal-programm qribna ftit minuti kollox qabel l-aħbarijiet fejn kif nagħmlu dejjem naġġornawkom dwar dak kollu li qed iseħħ madwarna dejjem b'doża politika. Fil-programmi li dedikajna għal qribna tkellimna dwar il-fazzjoni estremista li teżisti fih dan il-Partit Nazzjonalista. Tkellimna dwar l-attitudni deplorabli u anke l-atteġġament li qed juża il-Partit Nazzjonalista permezz tal-fera estremista tiegħu biex ikun jista' jibqa' jiddetta l-aġenda u narrattiva tal-Partit Nazzjonalista. Llum il-ġurnata nistgħu naraw li b'ex deputati nazzjonalisti bħal Jason Azzopardi li gburin jgħidu issa li m'għadhomx jiffurmaw parti mill-Partit Nazzjonalista, però xorta waħda l-aġenda narrattiva tagħhom għadha tiddetta dak li hu l-Partit Nazzjonalista illum il-ġurnata. Illum se nkunu qegħdin nededikaw ftit minuti għad-deputat nazzjonalista Carm Mifsud Bonnici, deputat nazzjonalista attwali. Tista' tgħid li Carm Mifsud Bonnici ma jiffurmax parti mill-fazzjoni estremista tal-Partit Nazzjonalista u anke f'kitbietu stess fuq ġurnal partikolari huwa stess esprima id-diżappunt tiegħu u l-ħsibijiet tiegħu brabta ma l-aġenda li qiegħda tiddetta l-Partit Nazzjonalista llum il-ġurnata, ġifieri dik l-aġenda estremista, fazzjoni estremista li moħħa biss biex tattakka lill-gvern biex timmina lill-gvern, mhux biss lill-gvern, iżda kif rajna riċentament u anke kif tkellimna dwar dan il-programm, edha wkoll timmina l-pożizzjoni tas-sedja tal-ogħla istituzzjoni fil-pajjiż, il-Parlament, fil-konfront tal-Speaker Malti. Jiena tajtkom introduzzjoni qasira. Min-naħa tiegħu Nowlin kif jagħmel dejjem ser ikun qiegħed jurikom anke permezz ta' filmati u anke bil-kitbiet ta' Carm Mifsud Bonnici stess dwar il-ħsibijiet tiegħu. X'qed iħassbu u anke kif iħares lejn il-Partit Nazzjonalista llum u kif il-Partit Nazzjonalista jista' jara kif ikun gvern alternattiv għada pitada. Iżda ħansegwu flimkien, inħallu f'idejn Nowlin. Carm Mifsud Bonnici u deputat tal-Partit Nazzjonalista li iżda m'għandu l-ebda rbit ma l-ebda fazzjoni. Tantu hekk li f'artiklu ta' opinjoni fuq il-mument wera ċaru tont li mhux jaqbel mal-mod ta' kif qed jitmexxa l-partit tiegħu stess. Għalli l-aġir tal-mod ta' kif qed jitmexxew l-affarijiet ma jagħmel ġieħ. Kritika simili għal dikjarazzjoni oħra tiegħu stess fejn kien saħansitra stqar li l-attitudni tal-ferra estremista tal-Partit Nazzjonalista laqat ser jirkupraw biha l-partit u anqas ser jattira nies ġodda leħ. Għax ġi li tidħol għanti nies jgħidulek imma xaħdar, għalfejn qed titkellmu b'dilħadura. Għaliex qed titkellmu b'mod illi intom tattakkaw in-nies personali da. Għamlu l-argumentu daqshekk. Hekk jgħidulek in-nies. Allura il-Partit Nazzjonalista kien qed jiġi perċepit diġà hemm barra bħala forza. Mhux tar-raġuni ma forza reazzjonarja. Meta tasal hemm da huwa totalment żbaljat. Permezz ta' kitbietu Carm Mifsud Bonnici jgħid li l-kalma, il-moderazzjoni u l-għarfien tas-servizz għan-nies huma elementi essenzjali. Ħanikwota hawnhekk, jekk irridu nżidu fl-appoġġ popolari din hija triq li dejjem rajta tirbaħ. Meta wieħed jersaq u jaġixxi lejn iċ-ċentru u miċ-ċentru ikun fil-post proprju fejn il-maġġoranza tridek tkun. Ma tirbaħx elezzjoni għax jivvutawlek tal-partit tiegħek biss. Jgħid li blajjat it-teżista snin u anke l-insulti, inkluż lejn l-Speaker Anġlu Farrugia, ma jagħmlux ġieħ. Hawn ikkritika lil dawk li jridu biss il-politika tal-konfrontazzjoni, fejn qal meta xi ħadd ma jkunx irid jiddiskuti dak li għaliha jara bħala politikament skomdu, ħafna drabi jaħseb li fil-konfrontazzjoni bla sens se tgħinu biex joħroġ mill-isqa li jkun daħal fih. Imma fil-verità hija kompletament il-kontra. Fih x'tixtar sew dan il-kliem mhux? Inkompli ma' Nowlin u naħseb fiha ħafna x'tixtar din l-attitudni li qed jadotta l-Partit Nazzjonalista u anke kitbet Carm Mifsud Bonnici li kif wieħed jaf bil-kitbiet tiegħu qed juri hu stess ukoll ħsibijiet tiegħu dwar l-attitudni li qed jadotta l-Partit Nazzjonalista. Aħna bħal dejjem kif nagħmlu matul kull programm inħallu f'idejkom biex intom imbagħad taslu u tarblu għal ġudizzju aħħari tagħkom dwar dak li għadna kemm segwejna. Jiena nfakkarkom mill-ġdid jekk tliftu xi programm jew ieħor u minn hawnhekk anke nirringrazzjakom f'ismi, f'isem Nowlin u f'isem it-tim kollu li jipproduċi dan il-programm talli isseguna u turu l-apprezzament tagħkom. Jekk tliftu xi programm jew ieħor inħeġġiġkom teħtu fuq il-paġna ta' Facebook qribna u hemmhekk issibu miġdid dawn l-istess filmati li nħejju għalikom minn jum għal jum biex kemm jista' jkun nkunu dejjem aġġornati u kontemporanji dwar dak li qed jiġri madwarna. Għalissa nsellmilkom u grazzi tal-li kontu magħna.